Brillanti Dance. Kull nhar ta' ġimgħa fit-8:30 dejjem fuq One. Kienet minn il-ġimgħa differenti minn tas-soltu għal dawk li jsegwu l-futbol Ingliż minn stazzjonijiet tal-BBC, hekk kif issibtu l-ħadd numru ta' ħaddiema fosthom persuni tekniċi u preżentaturi rrifjutaw milli jgħinu u jaħdmu programmi sportivi u saħansitra anke kummentarju waqt il-logħob. Dan minħabba kontroversja marbuta mal-ex plejer u preżentatur Gary Lineker li ġie sospiż minn xogħlu wara li fuq Twitter qabbel mod ta' kif il-Gvern Brittaniku tkellem dwar immigranti ma kif kien jitkellem il-Gvern Nazzist. Minħabba dawn il-kummenti il-BBC jissospenda lil Lineker hekk kif skonthom ma kienx qed ikun imparzjali. Dan wassal sabiex fit-tmiem il-ġimgħa ttieħdet azzjoni mill-ħaddiema tal-programm Match of the Day, hekk kif minflok programm ta' diskussjoni fuq il-logħob tal-Premier League intwera biss filmat tal-partita mingħajr ebda kummentarju. Din il-kontroversja spiċċat fuq quddiem tal-maġġoranza tal-ġurnali Ingliżi tal-ħadd u apparti minn hekk numru ta' ħaddiema fih dan il-BBC tkellmu ma' gazzetti lokali fejn sqarru li hemm kaos sieħ fil-BBC minħabba li n-numru kbir ta' ħaddiema qed jappoġġjaw lil Lineker. Il-ħadd Lineker ma ta' ebda kumment lil ġurnalisti dwar il-futur tal-karriera tiegħu u d-Direttur Ġenerali tal-BBC stqar li hemm ħidma intensiva sabiex il-ħsara li saret tiġi indirizzata.